U għal-ħars noħolqu bħalma ġara aħna jkollna soċjetà bħalma hemm f'ċertu pajjiżi tal-Ewropa. Jiena għext anke pajjiżi tal-Ewropa. Ġifieri jekk għandek allura jkollok żona tas-Suez, pereżempju, ta' nies li ġejjin mill-Afrika. Jkollok żona mbagħad ta' nies li ġejjin minn Libja, jkollok żona ta' nies li ġejjin mis-Sirja. Dik is-soċjetà li rridu aħna kulħadd jidħol ghettos. Hemmhekk inkunu qed inkissru t-tessut soċjali tagħna. L-iktar ħaġa sabiħa hija l-integrazzjoni, ir-rispett ta' kulħadd. Aħna rridu nitgħallmu kif ngħixu aħna fir-rispett u fil-paċi anke ta' nies li ġejjin li qed inifittxu qegħdin hawnhekk għax qegħdin ifittxu ħajja aħjar. Bħal mamlu ħafna minn missirietna. Kif tiddeskrivi d-deċiżjoni tal-gvern kif kollek tiddeskriviha f'sentenza illi jiddeporta daw il-famużi saru 24 persuna lura lejn pajjiżhom minħabba li ma natawx id-dritt tal-ażil. Jiena sa fejna finek il-gvern ħajamel hekk għaliex probabbilment legalment u hekk jista' jagħmilha. Mela allura legalment ħadd m'għandu dubju li l-gvern għandu raġun. U anke l-gvern jaf mela allura ġifieri jista' jagħmilha, ġifieri jagħmel xejn legalment ħażin. Imma hemm valuri oħra. Hemm valuri kif għadna tal-persuni. Ġifieri nistgħu ikonna approach differenti biex aħna dawn il-persuni nittrattawhom verament ta' persuni, nistgħu aħna forsi ngħinuhom, nistgħu nuru qalb li l-Maltin dejjem urew lejn min qiegħed fil-bżonn. Jiena naħseb li l-gvern jista' jistaqsija wkoll id-domanda, jista' trid juża kriterju ieħor, mhux legali imma jgħid umanitarju. Jonk l-ispeċi aħna ħammorru fuq valur iktar ġust ta' ġustizza soċjali.